Il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo ddikjara pubblikament li qiegħed iħossu skomdu bin-nies l-aktar qrib u fdati mill-Kap Nazzjonalista Adrian Delija. F'konverzazzjoni privata ppubblikata mis-sit Lavin Malta, Arrigo ddikjara u semma bisimhom lil Giampier De Bono, Christy De Bono u lil Herman Schiavone, tliet esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista li qal qed jagħmlu ħsara lill-Partit Nazzjonalista. Il-Viċi Kap Nazzjonalista għamel dawn id-dikjarazzjonijiet fit-tweġiba li tal il-Partitarju Nazzjonalista li fuq Messenger qallu li s-sitwazzjoni fil-partit ma tistax tibqa' sejra kif inhi. Arrigo kompla miegħu stqar li huwa wkoll qed jgħix din is-sitwazzjoni kull ġurnata tant li anke hu qed jispiċċa jiffrustra lilu innifsu. Qallu li meta Delija jkun waħdu jkun okej, iżda mhux meta jkun imdawwar bin-nies tal-qalba. Kien hawn li meta mistoqsi mill-Partitarju Nazzjonalista jispeċifika għal min kienet jirreferi b'nies madwar Delija, Robert Arrigo wieġeb mod skiett u m'għaddejjaq xejn isemmi lill-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u Deputat Christy De Bono, lill-Assistent Segretarju Ġenerali Giampier De Bono u lid-Deputat Nazzjonalista Herman Schiavone li l-kol ħadmu qatih biex Delija jieħu tmun tal-partit minn idejn l-ex kap Simon Busuttil. Mistoqsi dwar din il-konverzazzjoni, id-Deputat Nazzjonalista kkonferma li dawk huma ħsibijiet tiegħu u akkuża lill-amministrazzjoni tal-partit li qed timbotta lil xi deputati aktar minn oħrajn.